F'inqas minn ġimgħa, il-kap tal-Oppożizzjoni rrepeta li appena jkollu l-poter fideh jolli l-pagi tal-Ministri tiegħu, eku tal-iskandlu li kien faqqa qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013, meta Gonzi PN kien ta' żieda ta' 600 euro fil-ġimgħa l-kabinet tiegħu bil-moħbi ta' kulħadd, waqt li l-poplu kien abbieħ bl-ar piżijiet fl-istorja. U reġa' ddikjara dan waqt li fi Pjazza Tritoni il-ħamis filgħaxija kien qed jiġi intervistat minn ġurnalista Times bħala parti mill-attivitajiet tal-indipendenza. Ġviri kiku dawn 11 sena. Għalix le? Għalix le? Naqbel, Għalix le? Dan anka jekk sittim qabel kien skomdu meta pressat mill-Lavin Malta dwar l-istess suġġett. Li namlu intervista kon nitkellmu fuq il-paga tal-politiċi. Semmejta xin semmejta? Yes, semmejta. Dawn il-kummenti reġgħu anqlu l-każ meta aktar minn 11-il sena ilu kien żvelat kif gvern nazzjonalista kien ta' bil-moħbi żieda fenomenali l-Ministri u l-assistenti parlamentari kollha li kienu l-backbench ta' żmien Gonzi PN. Dan fl-istess perjodu li l-poplu kien qed jiġi mobbi b'iżjed frott l-amministrazzjoni ħażina tal-gvern nazzjonalista, inkluż bliżjed kontijiet esaġerati fl-enerġija. Bl-iskuża tal-kriżi tal-enerġija tal-2008-2009 li kienet ferm miżar minn dik tal-lum, gvern nazzjonalista kien imbotta lil eluf fil-faqar waqt li l-ekonomija kienet staġnata.